Kapitlu 2. Id-daħna ħirġa mill-ġamra tas-sigarru imliet il-kamra. Imma l-isfumatura ma kienx biżżejjed biex iċċajpar għajnejn Kevin u taħbilu r-realtà li kien jinsab fiha. Kevin kien kiseb dak li xtaq. Il-ħolma li xi darba jkollu l-gazzetta tiegħu kienet saret realtà. Kien saħansitra irnexxielu jibni stamperija apposta għaliha u għal ftit żmien kienet ikkunsidrata fost l-aqwa fil-pajjiż. Immissa kollox kien qed itir mar-riħ, l-imperu ta' Kevin u l-ġurnalisti tiegħu beda jaqa' ftit ftit minn dik il-misħuta ġurnata li l-istamperija ħadet in-nar. Minn dakinhar l-aqwa ġurnalisti li kellu sparixxew u telqu biex isibu post aktar sikur. Ħafna ħaddiema kienu bassru li l-flus kienu se jonqsu drastikament u għalhekk raw kif għamlu u anke raw x'imkien ieħor. Anke midja oħra kienu qed isegwu sew kif dawn il-ħaddiema kienu se jitħallsu u baqgħu sa ħafna xhur wara jikxfu stejjer ta' ħaddiema li baqgħu ma tħallsux. Kien hemm ħafna spekulazzjonijiet ta' x'seta' wassal għal dan l-inċident. U meta n-nies semet b'ħafna misteri u b'verżjonijiet kontrastanti, ittimbrat il-gazzetta bħala misħuta. Sadattant Kevin baqa' jinsisti u jipprova jlaħħaq ma' kollox u flimkien ma' l-erba' gwappi li baqgħu miegħu. L-erba' gwappi u Frank. Dak biss baqa' miegħu sal-aħħar. Biż-żmien naqsu l-istejjer u magħhom ir-riklami. Minn kumpanija b'4 solari uffiċini, Kevin spiċċa b'solar wieħed bil-ħaddiema. Kien bil-qiegħda fit-tarfnet tal-kamra twila. Ma kienx baqa' jara skop għal dan l-ispazju kollu li kellu fl-uffiċċju tiegħu u kien jippreferi jitfa' ħwejġu f'ġenb. Min jidħol mill-bieb irid jimxi ftit metri daqs li kieku f'xi palazz mitluq qabel ma jasal fir-rokna mudlama li issa kien dara joqgħod fiha l-editur. Il-ġamar oħxon jaħraq tas-sigarru kesa il-ftit karti li kien hemm fuq il-mejda. Stqarrija tal-gvern dwar ix-xogħol prekarju, risposta tal-oppożizzjoni u l-karba tal-union biex tittieħed azzjoni kemm jista' jkun malajr kontra l-prekarjat. Biex se nabbu, nefaħ Kevin malli ras soltu storja qudiemu. Ix-xogħol ta' ġurnalist dejjem kien il-ħolma tiegħu, imissa kien qed jibża li da x-xogħol se jibda jistkerħu. Anke n-nies kienet waqfet iċċempel meta jseħħ xi inċident. Jekk xi ħadd ikollu r-ritratti jew l-informazzjoni, kien jippreferi jgħaddihom lil gazzetti oħra li jarawhom aktar nies. Saħansitra tas-CMRU, iċ-ċentru tal-komunikazzjoni tal-Pulizija, waqfu jibgħatu jinformawhom bl-inċidenti li jseħħu u kienu jippreferu jagħtu l-istejjer lil ħaddieħor. Fil-kwiet li kien hemm fl-uffiċċju, it-taħbita mal-bieb ħasditu. Għaddi! Mill-bieb daħal Frank. Bonġu, x'ġara fil-pajjiż dalgħodu? L-editur ħares ċass lejh. Dawn l-4 purċinelli jikdbu kontra xulxin. Lin-nies għażżisnihom. Frank ta' ħarsa l fuq lejn is-saqaf. Din kienet il-qirda tas-soltu. Nifmek, imma xi tridna nagħmlu wejt? Ma nippubblikawhomx l-istqarrijiet li jibatulna. Mur oqgħod bit-telefonati ta' wara kieku. Imma n-nies mhux il-kantalina tal-politiċi jridu, qabeż pront Kevin, imma li jisimgħu u jitseħħsku fuq skandli, inċidenti u l-ħażen kollu li jinqala. Kevin kellu raġun jgħidlek. Wara kollox, in-nies għatihom ħajċeċku u xejn aktar. Kważi laqqas għatem interess fl-istejjer ta' investigazzjoni serja li jirrikjedu ħafna xogħol, telefonati, emails u mistoqsijiet. Illum sar ħfef tisraq xi ritratt mill-Facebook u tħarbex 4 linji.
Jekk irridu ritratt jew filmat tajjeb, niksbuh aħna u aħna biss. Inkella l xejn jisimna l-esklusiva jekk ir-ritratti jkunu ġa mxerda fuq Facebook. Kien iħambaq Kevin. Mela jitlob li jinqalgħu xi 4 inċidenti ħalli jkollok biex timla l-faċċata. Wara li qala, Frank ħassu ftit ħażin. Dan mhux affarijiet li tajt. Xi tridna nagħmlu wejt? Nibdew nivvintaw l-inċidenti u l-istejjer aħna jew? Kevin ħalla l-eku tad-daħka ta' sieħbu tieqaf u ħares fiss lejn is-saqaf bis-sigarru bejn snienu. Frank innota l-ħarsa ta' fuq wiċċ Kevin, imma ma fetaħx ħalqu. Bil-mod Kevin dawwar rasu lejn Frank u taħt bissima li kienet tgħid ħafna. Id-bissima tiegħu nifdet id-dlam tal-uffiċċju li kien siket għal kollox għajr għan-nifs ta' Kevin huwa jiġbed mis-sigarru. Kapitlu 3. Minn ftit il-bogħod, Rick seta' jara li l-ġar tiegħu, Paul, kien diġà beda x-xogħol mingħajru u għalhekk ħaffef il-pass. Li taqla xi ħaġa tal-flus għal Rick ma kinitx xi ħaġa komuni u għalhekk rid jieħu kull ċans li jsib biex juri ruħu bieżel. Paul, it-tifel tal-avukat De Martino, kien sejjaħ lil Rick biex jgħinu jħott xi kaxex mill-garaġġ kbir li kellhom. Min-naħa tiegħu, Paul kien jieħu kull ċans biex iqalla lira żejda lil ġar tiegħu Rick. Ara, mela wasalt, għallu Paul b'ton ċajtir. Iva, skużani ġejt naqra tard. Iż-żagħżugħ kien se jibda jgħabbi l-kaxex bla telf ta' ħin, imma minflok Paul stiednu biex imur ġewwa u jieħu l-kolazzjon. Paul kien jaf li ma stat kien jgħix fih Rick u seta' jobsor li kien għadu sajjem. Le, grazzi Paul, toqgħodx taqla. Aħjar nibda hawn, għallu Rick. Imma Paul insista. Mu Risa, għax fuq stonku fojt ma taħdimx. Din id-darba Rick ma rrifjutax. Daħal fid-dar ta' Paul u minkejja li kien daħal drabi oħra, kull darba kien jibqa' impressjonat bil-lussu kbir li kien jgħix fih Paul. Kollox kien nadif tazza u id-dar kienet kbira, imdawla aktar mill-kmamar ġkejkna li kien jgħix fihom hu. Iżda din id-darba ma kienx l-irħam ileq tal-kċina li ġie lil Rick jistħi u jħossu iżgħar milli hu. Imma il-preżenza ta' tfajla sabiħa li sab qudiemu malli rifes fuq il-madum lussus tal-kċina. Kienet Jade, oħt Paul, li malli indunat Rick fil-kċina baxxiet ftit rasa biex taħbi il-ħmura fuq wiċċha. Bonġu, għallila Rick. Bonġu Rick, għandek il-kafè? Trid cereal jew xi toast? Nieħu ftit toasta? Għadu faċċata ta' xulxin birħama kbira tal-bank tal-kċina tifrithom. Jade newletlu l-kafè u għal ftit kien it-tnejn li huma bdew jippruvaw jevitaw il-ħarsa ta' xulxin. Rick xtaq li ma kienx hemm daqshekk silenzju għax biex maxtar il-ħobs mixwi għamel naqra ħoss mhux ħażin u mal-ewwel gidma ħa pawsa. Rick tab tnejn subajh mal-mag għax ma kienx jak kif se jipproċedi bil-konverzazzjoni. Malli f'moħħu rnexxielu jaqqad sentenza sħiħa u lesta biex joħroġha minn ħalqu, daħal Paul bil-mobile fidu. Rick, ħajkonna nħalluha dil-biċċa xogħol ta' dalgħodu ta' għal darb'oħra tinkwetax, nerġa' nsejjaħlek. Okej, m'hemmx tagħmel Paul. La terġa' jkollok bżonni, taf fejn issibni. Stenna, qabeż Paul. Ma nistgħux dalgħodu għax ċempilli xi ħadd li għandu bżonnok f'biċċa xogħol oħra. Ma nafx ngħidlek x'biċċa xogħli, imma jekk ma trix titlef dak ċans,
l-aħjar tmur issa. Min ċempel? Staqsa kurjuż. Ħabib tiegħi, jaħdem mal-gazzetta hawn ir-raħal. Rick kollha spaltu. M'għandix nitlefe, ħammuru nara xi jrid. Iż-żagħżugħ sellem lil Paul u l-Jade li kienet għadha bil-mak fida tħares fiss lejn Rick.